Kapitlu 5. Ir-raqda ta' dak il-lejl għamlitlu aktar deni milli ġiet. Ma laqx għajn majn u filgħodu kmieni meta x-xemx kienet lanqas telqet tlebbet il fuq, Rick ħareġ għal passiġġata. Minkejja li kien daqstant kmieni, l-arja xorta waħda kienet sħuna u fl-atmosfera ma kien hemm xejn ajr tidlik. Rick seta' jisma' qalbu tħabbat f'sidru bil-kwiet li kien hemm. Aktar ma jħaffef il-pass, aktar jaġġel ir-ritmu. Iż-żagħżugħ beda għaddej mit-toroq qisu ruħ, b'rasu mazza l-isfel. Għaddew kważi satejn u Rick baqa' għaddej bl-istess ritmu. Is-sema kien ilu li fetaħ għad-dawl u l-bini li qabel kien biss ċapep skuri issa iċċara u ħal kulur. Moħħu biss kien għadu ma ċċarax. Meta l-bini ta' madwaru beda jieħu xejra ftit estranja u ħass li maġbinu kellu linji twal tal-araq, iddeċida li kien mexa biżżejjed u waqaf. Poġġa idu marblu tad-dawl u ħa ftit nifsijiet fil-kwiet. Malli orjenta ftit ruħu, beda miexi lura sakemm beda triq twila ma tispiċċa qatt li kien jgħix fiha hu. Minkejja li kellha l-ktieb fida, Jade xorta waħda ma kienx qiegħda taqra. Il-kotba li kienet issib fil-librerija ġiganteska ta' missiera kienu kollha fuq il-liġi u l-politika. Imma hi biex ma tiksillux qalbu ma kienet tajt le għall-ebda ktieb li kien jissuġġerilha. Jade qatt ma kellha moħħha fl-iskola u fil-kotba. In-namra tagħha kienet isfejn, il-balè propjament. Kienet l-aktar ħaġa li tieħu b'serjetà u saret tassew tajba fih. Is-sigħat sħaħ ta' taħriġ li kienet tagħmel kuljum kienu qed jissarfu f'xi ħaġa. Jade kienet qiegħda fil-parapett spazzjuż tad-dar. Aktar kienet tintefa' hawn biex malli tara xi ħaġa interessanti qudiemha, tinjora l-ktieb u toqgħod tiċċassa milli biex tieħu ftit arja. Għamlet sforz u għolliet il-ktieb quddiem għajnejha. Forsi titħajjar taqra xi paragrafu jew tnejn oħra. Malli rat li kien ta' xejn, nefket waħda u tefet il-ktieb miftuħ ma' wiċċha. Hekk kif fetħet għajnejha minn wara l-ktieb iċċattjat ma' wiċċha, rat figura familjari miexja leha. Mill-pass maġġel u x-xar imħarbat, Jade indunat li kien Rick. Innutat li kellu rasu baxxuta, bidejh fil-but. Donnu ma kienx induna b'Jade li issa kienet ftit metri biss il-bot. Rick! Da kollha rasu maħsudu waqaf ħesrem għax induna bliema pass maġġel kien għaddej. Aw, għażrajtek Jade. Fejn insejjer b'dik il-għaġla kollha? Lura d-dar. Kelli bżonn passiġġata, missa ilni għaddej ftit. Jade ridet tkellmu aktar, imma Rick kien jidher li vera maġġel. Tajjeb mela ma nżommokx. Ħanimxi mela ta' selli li għal-Pol. Bil-ħaq, qabżet pront Jade. Kif mort il-bieraħ għal dak ix-xogħol li qallek bih ħija? Rick ħaseb ftit qabel ma wieġeb. Żgur li ma kienx se jgħidilha li xogħlu kien se jkun li jikkaġuna l-inċidenti biex iġib stejjer tajbin lejn il-gazzetta. Għadni ħanaħsibha ta' sew qabel niddeċiedi, wieġibha bi ħmura ta' tadama fuq wiċċu. Jade dwismet. Tajjeb, nispera ssib xogħol sew. Iva, nisperaw. Se nħallik għax naħseb ix-xieħ jiġi bżonni. Imbagħad bla ma ħaseb xejn fuq kliemu, kompla. Xtaqt kieku dom tinkellmek aktar? Rick stess donnu nħasat b'dak li qal, għax ma setax jemmen kif kellu l-ħila jgħid dak il-kliem lil Jade. U fil-każ niltaqgħu xi ħin aktar tard il-lejla, jekk hu tajjeb għalik. Ilna ma nintefgħu ngħidu kelma żmien twil. Rick ma kienx ċert jekk hux qed jisma' sew.
Bejn l-ħsibijiet li kellu f'moħħu bix-xogħol li joffrilu s-surrapa u sieħbu u din it-tfajla tal-ħolm li kellu qudiemu, beda jissuspetta li din kollha kienet xi ħolma. Snin ilu, meta Jade u Rick kienu għadhom daqs naqra, kienu jintefgħu fil-ġnien tagħha jilagħbu u jaqbdu ma' xulxin. Għadu jiftakar il-ġranet tas-sajf meta kienu jqattaw is-sigħat ipaċbċu fir-roqadell li kienu sabu taħt siġra wiesa'. U dik l-għodwa, dik il-misħuta għodwa, meta Paul dak iż-żmien ġuvni qrib it-18-il sena għajjat lil Rick min-naħa l-oħra tal-ġnien biex jiġi ħdejh. Mhux ftit il-bogħod, Jade kienet rat lil ħuha jitbaxxa u jtabtab idejh fuq spallejn Rick u jkellmu. Rick ta' mifxul li kien, inġib lura sakemm Paul ġibdu lejh u għanqu waħda kbira. Iċkejken kien qabad jasar għajnejh fil-fieq feroċi. Minn dakinhar, il-ġranet li fihom kienu jqattaw il-ħin flimkien fir-residenza De Martino kienu bdew jonqsu. Rick! Moħħu iż-żagħżugħ reġa' lura f'postu u induna li kien ħalla lil Jade tħares lejh, waqt li hu kien qiegħed f'dinja oħra. Skużani ta' laqlaq. Iva tajjeb għalija, għal aktar tard. Temm is-sentenza Rick. X'ħin? Fis-seba' tajjeb għalik? Tajjeb ħafna, qaltlu bid-bissima. Għal-lejla mela. Għal-ħabta tas-seba' Rick ħareġ barra mid-dar u sab lil Jade tistennih fuq l-għadba. Bdew mexjin f'direzzjoni li anqas huma stess ma kienu jafu l-fejn twassal. Frokna ta' triq minnhom kien hemm bar ċkejken berba min nies kollox. Nidħlu nieħdu drink? Staqsit Jade. Rick inħasad ftit. Il-lejla ma kienx ippjana li jmur jieħu xi ħaġa minn barra. Fis-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu, drink fil-għaxija kien kapriċċ. Anzi, ħela. Madankollu ma felaħx jgħid lek bil-mistħija. Poġġew fuq mejda żgħira li kienet tmiss mat-tieqa li tagħti għal barra. Fl-isfond kienet għaddejja mużika jazz ta' Miles Davis, Autumn Leaves. Mingħajr telf ta' ħin, mal-mejda tagħhom resqet fajla ħelwa li taħdem mal-bar. Do you want to order any drinks? Qalet tal-bar b'aċċent Russu. Mingħajr ma ħasbitha darbtejn, Jade orżnat vodka coke għaliha, imbagħad daret lejn Rick. X'se tieħu? Birra? Le, grazzi m'għandix flus fuqi, għallilha b'mistħija evidenti fuq wiċċu. Jade indunat li aħjar ma staqsitu xejn u qabdet u ordnatlu birra hi. Ma kellekx għalfejn ta'? Veru. Mhux problema, mhux biċċa drink. Rick ipprova ma jurix imma minn ġewwa kellu taqbida sħiħa. Qudiemu kellu din it-tfajla li tant ħolhom fuqha u hu waqqas kellu sold biex joffrila drink. Il-birra li waslet qudiemu beda jara żejda. Il-post, l-ambjent, il-mużika, dil-barmaid barranija, kollox kien qed jara żejjed. Dan mhux posti, beda jaħseb. Jade indunat li Rick beda jħossu xi ftit skomdu. Bil-mod poġġiet ida fuq ta' Rick. Rick, skużani, ma rridx noħorġu biex tħossok skomdu. Mhux inti tal-problema, laqqas dan il-post għalilha. Il-problema jien. Ma messnix qedlek noħorġu, la aqqas għandi solx nonfoq. U ejja relax, dan mhux sempliċi drink. U jien ħriġt bl-idea li noħorġu mela l-astedintek jien, inħallas jien. Iż-żewġ żgħażagħ ħarsu lejn xulxin u tbissmu. Jade komplet. Tinsiex li issa l-affarijiet se jinbidlu. Kif? Issa mhux dalwaqt tibda dak ix-xogħol ma tal-gazzetta. Rick ħass weġa fl-istonku. Għal ftit ħin kien nesa bil-proposta perversa li kellu aktar kmieni fil-ġurnata. Kellu opportunità ta' xogħol
u xogħol li jġib ftit tal-flus mhux ħażin. Imma kien ukoll xogħol diżonest, anzi, illegali. Rick ħares lejn Jade lejn wiċċa sabiħ li anke fid-dalma tal-bar donnu kien qiegħed jixal. Għandek raġun, Jade. L-affarijiet daqshekk jinbidlu. U hemm jintemm kapitlu 5.